Hidżranna, konna tfalim arba, ma tetajnix xini inkluzjoni. Is-Sahara qalbitna ġobu pazzi, irridu noqdu tmiem il-ġimgħa kollha. Sakemm bl-għajnuna ta' ferri paffil, nitalmu xi tkun inkluzjoni. Program iħor Puffil Town jiena Ferri Puffil flimkien Maroni ninsabu hawnhekk lesti sabiex inkunu magħkom għal dan il-programm flimkien ma' Larry Harry u iktar tard jingħad magħna wkoll Barry arrokna tiegħu flimkien magħkom it-telespettaturi tagħna, telespettaturi ċkejknin li seguna kull nhar ta' tnejn, erba' u ġimgħa. Kif intom Larry u Harry? All right. All right, u inti Harry? Jiena tajjeb. Kif mortu l-lum l-iskola? Bil-fun, hi. Grazzi, Harry, kif mort? Tajjeb, ta? Tajjeb. L-lum għamilna test ieħor. Iva, fuq li ma' suġġett kienet? Fuq ix-xjenza. Fuq ix-xjenza? U jinta x'kemm ħadd gost nagħmel ix-xjenza? Vera, tħobba x-xjenza inti, Harry. Għattilhom li tfal sabi, għattilhom li aħna fil-programm ta' Puffil Town ukoll nagħmlu. Ekku. Bellissa xi darba ejja miegħi frog Barry. Jew nkella jagħmilha xorta waħda u nagħmlu wkoll l-esperiment. X'taħseb? Jien ukoll? Le inti le għax naħseb jiena minn esperiment traċċedja nagħmlu. Le. Nista' niġi jiena please! Mela, ejja Harry ejja. U mbagħad inti ejja miegħi Larry. Meta jkolli ġimgħek xi jiena noħroġ ma' Rebecca. Meta jkolli r-rokna tal-qari ejja miegħi u jekk terġa' semmi lil Rebecca. Taf x'tagħmilek il-bakketta maġika? Sorry, taf kemm għamlet nervi ħasra l-aħħar darba. Għal meta ġiet hawn tagħmel il-homework. Minn fuq lil-qajta. Il-qajta domdu xi nofsijiet taħsbu hekk u x'ħaddaħlu jew le. Qatt tgħidulhom x'għandhom jagħmlu fuq l-iskart li bdejna ngħidu l-ġbir. Mela, da żgur li għattilhom. Imma llum xtaqt inkellmu lil Larry fuq suġġett ieħor għax issa dal-waqt jasallu it-test tal-istorja ta' Malta tal-history u ma jkun jaf xejn. Ħanara, Larry, kemm taf meta beda l-assedju l-kbir f'Malta, meta beda? Il-ġimgħa l-oħra. Serjetà! Fl-1565! Allura mhux viċin kont sorta! Viċin il-ġimgħa l-oħra, mela l-ġimgħa l-oħra kellna 1565! Lastaw barra m'hekk kont. Iva, viċin. Tieni oħra. Jissek qed tgħid strada Rjali u strada Merkanti. Eżatt kont viċin hekk. Ejja, tieni oħra, ej. Issa mela ħanoqgħod nistaqsik. Ejja l-istorja. Kollox u ma tkun taf xejn x'affarijiet dawn. U minn għandek li jien ma naf xejn. Taf saħsieħ waħda inti Roni jista' xara jaħnaqni qas inkun naf xejn nagħmel. Fuq l-istorja aħna konna minn dejjem pajjiż kolonjali jgħidulu. Ġifieri b'ħafna kolonni. Le mhux ħafna kolonni. Ta' Bernini. Qatt ma naħseb li kelt daqshekk kolonni fil-verità. Kolonni. M'għandix il-Greċċja, daw kollhom kolonni. Hemm kolonni, l-qorti hemm kolonni ħafna. Iva vera hemm ftit kolonni ekku. Għax dak kien il-perjodu neoklassiku li kienu jagħmlu dawn il-kolonni wkoll biex jibitaw il-Griki. Kemm bravu, kemm taf Roni. Nirringrazzjak. Jallem ftit lilek ukoll, Larry, għax mhux imbilli jaf Roni, inti trid tkun tafhom dal-affarijiet. Aħna bħala pajjiż kolonjali ġviri li konna maħkuma ġviri taħt il-gvern ta' pajjiż ieħor, ġviri jien naf, eżempju, semmejna l-kavalliri għaliex. Per eżempju, l-assedju l-kbir. Maħkuma mill-Arab, mill-Ingliżi, mill-Ispanjoli. Imbagħad ġew il-Franċiżi wara l-kavalliri, taf meta ġew il-Franċiżi Larry. Ejja. Meta? Fil-Christmas. Fil-Christmas? X'ġew jagħmlu fil-Christmas? Jien naf. Regali? Ġew biex jixalu l-Christmas tree. Ejva, tijak? Tal-pjazza. Ejva, Franċiżi kienu. U kif taf li Franċiżi? Għaddu jitkellmu apuxupu, apuxupa, apuxupe. Forse ma kienx Franċiżi, menti l-lingwi kollha tafhom? Le. Allura. Imma per eżempju. Tu tappel koma? Ma kontx li bas kappell dak il-ħin. Jew saqsewk xi ħaġa bħal sava, Larry, sava?
Le, ta, ba. Allura ma kienux franċiżi, daqshekk kollox. Issa ħamil jekk x'nagħmlu. Ejjien għaddu għar-rokna li jmiss, imbagħad fir-rokna tal-kuristajiet, aktar tard, nittu fid-dettall ukoll dwar il-kolonji differenti li kellna Malta ħalli għall-inqas it-tfal jitgħallmu wkoll x'taħseb. X'inti tfespisslu Leri? Ħanajdlu, sava. Ħajqbad miegħi fej pafil. Ħażin, naqbes għalik jiena. Ma natur dan ir-vjaġġ fil-ħal tagħna tuffa fil-tan. U rġajna wasalna. Fejn mhux iġibni ġodin. Hija tieni ċans ħalli nintroduċi l-ewwel din ir-rokna. Ma suppost temna, li kif nibdew ġodin, iġibni mill-ewwel. Ej, wissa ġabitek, tajjeb mattini. Thank you. M'hemmx imniex. Ejja, wasalna r-rokna ta'? Experience! Eżatt, eżatt. Il-rokna ta' xjenza! Eżatt, provi. Il-rokna li mhux dejjem tilnexxi. Din naqtawa dil-biċċa. Ok, cut. All right? Miċċajta. Jaqbillek, għax inkella ma nġibek xi aktar ħdejja. Salam nurru. Illum ħanagħmlu xi ħaġa, ħamlu xi ħaġa sabiħa għall-lajn, jiġri betta tara. Ħatara ħafna kuluri. Aw salla. Mela nta wassanti għax jiena nħobba mill-kuluri. Vera, melejja ngħidulhom l-itfal tad-dar x'għandna bżonn mal-lewwex taħseb. Tlaqna. Mela, platt. Platt. Ftit żgħira font taħjar. Għandna bżonn ħelu kulurit. Ħelu kulurit. Eżatt. Aktar ma jkunu kulurit, aktar ħansebħu l-plattana. U ilma ftit fitel. Taf xi jfisser fitel. Naqwa sħun bejkiesa u sħun. Eżatt, eżatt. Jekk ftit fitel li ħalli ma nistamtux laqqas. Mela, naqbdu l-ħelu mal-ewwel. U nitfawhom mad-dawra tal-platt. Ħdej l-oħra. Eżatt, waħda ħdej l-oħra. Issa dan mhuwiex leste bħal meta jkollna l-crafts. Irid nagħmlu. Hekk dan għawiż naħsbu minn qabel għalih issa prova. Għamilx kuluri l-istess dej xulxi. Proset, proset, ejja. Għalli meta ikollna riżultat, ikollna riżultat tawil. Eżatt, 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 eżatt. Aktar ma jkollna kuluri imħaltin. Ma. Iżbaħ ikun. Sewwa? Ekko. Mela. Ara kemm għandna rakam għandna kuluri, eh? U fa għandna kuluri sbieħlu. Eżatt, mela, irdu ndawru iċ-ċirkonferenza kollha, ġifieri d-dawra kollha tal-platt. Ovvjament mill-ġemp hemm ma wadbuhomx fin-nofs tal-platt. Importanti, jitfa' fil-ġemp fejn tispiċċa n-niżla tal-platt. Eżatt, tara, mela. Jew żgħu fiha. Kważi wasalna, ta? Kważi wasalna ra. Għanna bizzejiet ħelu kuluri. Għanna bizzejiet, għalfejn. Għalek xe wahda faqiri. Ejva, ndunaċ kħad biġġej. Jaqaw. Għan xoġbun, ju. Mara għu għasasi il-ferri pafil. U t-nesa t-laċej il-ferri pafil. Le. Mara bil-fossi t-tajt il-ferri pafil. Inti mux kollo x-tajdila li najdla kien? Le, jina, ma najdilu x-kollo dak il-ħin. Appunti, mux najdila dak il-ħin. Mela ma taħtajdila. Qabel tiħu. Għajdila għara, please. Le, għajdila għara, xejn għajdila għara. Għara kem ġisabiħi il-plat. Issa nabdu l-ilma, sewa tazzab l-ilma, u nitfaw ftit għaw ekkara, mela. Tra nitfaw ftit fin-nofs, imma ftit, eh? Biex kem jistajkun, ma nċaqalqux il-ħelu minn fejn jgħat. Ftit bil-mod, naqwaħwa. Eżatt, nżidu ftit ftit. Naqwaħwa. Kem namlu iħ najdu għahna. Naqwaħwa, naqwaħwa. Mela, nitfaw ftit bil-mod. Eżatt. Kemm ikollhom qiegħ bl-ilma. U nħalluhom hemm. U nħalluhom hemm. Issa taf x'jiġri. Diġà beda. Diġà beda, diġà beda ara, diġà beda jifforma. Issa x'inkella hemm nidilfu l-effett. Eżatt, jiġri noqgħdu attenti ma mmissux ħafna mal-mejda għax inkella nċaqalqoh. Taf gur. Issa ara x'qed jiġri, il-ħelu ftit qed joħroġlu il-kulur minnu. Taf xejdul dal-effett? Jo, kien qed tidher. Min qed jidher? Il-kamera. Vera, ara kif daħal. Kemm ġie gustus. Aw, daħal, jekk tarah ġordin, taf kemm twerza. X'tagħmilu? Tajdlu fejn tħaltem, ma nkien toħsel fil-programm x'kull waħda. Għajdlu, għajdlu, ħob jidher, wis, ħob jidher, m'hemmx tagħmel. Ara waħda, ara waħda, ara waħda ġiet naraw l-effett, ara kemm hu sabiħ. Dak, taf xejdul dan l-effett? Rainbow colors. Eżatt, il-kulur tal-qawsal li fa xem ħafna kuluri differenti. Kemm ġi sabiħ. Isir dan, f'mument xentifku aħna ngħidulu sewwa jiddissolvi. Ekko. Jiġifieri,
meta sustanza bħal din f'dar każ il-ħelu sewwa tibda ddub ftit ftit. Bis-saħħa tal-ilma. Meta titħallet mal-ilma, ddub. Ovvjament, idum skont is-sustanza. F'dal każ peress li ħelu għandu ħafna zokkor, iż-żokkor jiddissolvi aktar mal-ajr. Sewwa, jiġifieri skont is-sustanza li jkollok idum biex jiddissolvi. Għalhekkux meta jieklu ħafna ħelu jagħmilna ħsara fis-snin. Eżatt, eżatt, għax għandu ħafna zokkor u zokkor ovvjament. Jattakka snin. Eżatt, bl-ilma tagħna stess li nixorbu u anka bil-bżiq li kollna stess fħalna, dak jagħmel ħsara kbira l-snin. Sewwa u jiġri bħalma tiġri lil-ħelu. Jibdew jattak. Kważi xorta nistgħu niklu hekk. Mela, hekk, mela, issa kemm naraw l-effett taraħ, nieħdulu ritratt, inneħħu l-ilma. Kemm kuluri vjola, aħmar, isfaw. Issa din, trid tippruva l-iskola, eh? Ta' skur, kemm ħadd uħos tit-teacher għal nippruvawha. U x'ħadd tgħidilhom li min għal il-mili? L-vintajta' jiena. Le biex l-vintajta inti ja ħasra, min urijilek? Min urijilek? Hello? Ħdejk jgħod? Mesi ċempel. Le, jajjini, jajjini kull darba. Ja ħasra beri. Għavejta jitħallu jek mandakx telefon. Imma biex tarani ġiviri. Għatna għak. Għat tarani, mela, min għalli milek din? Jordan. Lex Jordan, Jordan, Jordan bil-qeda, jada bħalissa? Iva, u? Iva. Kajdina? Aħna, mux vera bil-qeda tkun. Dik xol, qeda, għallik minn bil-qeda. Xol, xol, xqet tamil? Taħdem, u? Taħdem, mura b'sora li, kisxol taħdem. Mela, toqob bil-qeda. Ġifiri, inti tajt li ġodem meta ma jkemis. Le, bħalissa tuħu ħsiebna, t-derġina, jgħidha mhux vera. Le, ħir ma neddula xej. Għaxek naqsekna bl-esperimenti. Biex hekk kemmu l-iskola, ngħidilhom li qed għawejtni inti kif tagħmel. Eżatt, eżatt, li urejtek jien l-esperiment. Faħob jidher. Għalija tajt jew għall-kameramen. Le, le, mhux rejk qed ngħid. Għal min it-tajt? Għalik. Għalija, jien iħobb nidher. Mhux inti. Mela inti l-affarijiet żina. Issemmini ġifieri, jekk esperiment forsi ma jirnexxix, apposta ma jirnexxix. X'inhu? Jien dejjem insemmik. Ejja, fiex issemmini? Meta jkun l-experiments li ma jirnexxux, ngħidulhom ruħni għallimni. U mhux hekk, meta jirnexxu. Ngħidulhom li għallimtni inti ieħor. Mela. Okej. Mhux vera ma nkun għallimtek jien. Issa damur u rihom għajdulhom ara kemm nagħmlu kuluri differenti. U tfal pruvaw b'sustanzi differenti, b'ħelu differenti biex taraw l-effett tagħhom. U batulna l-istampi, il-kuluri kollha li rnexxilkom tagħmlu. Ara, bħalissa qed jidher hawnhekk eżatt din naħa, mhux in-naħa tiegħek, din naħa tidher taraħ, qed jidher l-indirizz hawn, jibatulna bil-posta jew inkella b'email. U mbagħad fejn? Le, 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 hemmhekk hemm taħt it-tara. Eh, għajdilhom. Pafiltown, tvm.com.mt. Prose, tal-limtow. Ara, ara, raġaw ġabulek, tara. Pafiltown. Ibatulna, ibatulna tfal. Aktar ma. Għadu tara. Bġara, tajta. Ibatulna tfal, aktar ma tibatulna ritratti zbieħ, aħna nġibuhom ukoll, nġibuhom jidru, tistgħu tirbħu regali differenti, eh? Regali vera zbieħ. Kif diġà kien hemm ir-rebaħ. Berri, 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 x'għax tagħmel, berri? Ħallu fejn miegħu. Eh, issa mbagħad tibżax, issa nagħmlek fil-pakkett u ħodu toqgħod xinkwita. Tajjeb. Ejja, hu waħda ha. Ma tfal tieħdux ħafna eħelu, ejna d-dorokna li jmiss. Issa nħidhom jiena u tnaqsmuhom ejja. Ejja, ara sobajja. Kemm tajba. Rokna li jmiss. Ġew din qalt lek għala. Vera tajba din. Għala. Hemm xi wah kwajja. Le. Darba ferri pafil, ħadet daqxejn free time, ħadet daqxejn kelli bżon daqxejn ħin liberu għalli għan nifsi u kollu, he, inkella fiex inħandur dawra mi għajn nifsi, xaffarijiet dawl, Roni, hi, imnalla l-umħatta fidej, kara, għajdi l-om daqxejn l-leru, il-heru, il-fall, għedin jarawna. Għarrokna ta' kurzita. Peres l-ewel,
Ferri Pafil qalt li Leri għandu test tal-istorja, fuq l-istorja ta' Malta. Għat issa jiena. Ma jien kollox naf fuq l-istorja ta' Malta ta'. Imma jissinsa li tgħidlek Rebekka, għax li ħajajdlek ir-Roni żgur ikun riċerka dwaru. Iw, orrajt, orrajt, orrajt. Jiena fi żmieni għamilt ħafna riċerka dwar l-istorja ta' Malta. Sewwa? Il-kavallir bil-mod. Kavallir minix, efem. Il-grammar. Għarajn tajjeb, eh? Daqs il-kavalliri, guardjan, issa għana, semma l-kavalliri, għara bdejna. Maħna. Xtaf u l-kavalliri, l-eri. Il-grammastru Rundunel. Minu? Ilt. Il-grammastru? Rundunel. Għalik qed jgħid. Dawn it-tit li ġifieri għandna. Rundunel għalek. Ara ħana jlek ftit dwar l-istorja, għax aħna Malta ta' min jgħid. Li aħna m'għandniex ħafna li ħadna l-indipendenza. Jiġifieri l-indipendenza tnejdu li aħna ġejna gżira, stat, weħedna. Independenti. Qed ifisser xi independenti ġifieri li aħna ma jikkontrollana ħadd. Sewwa? U din l-indipendenza ħadniha taf meta? Fl-1964. Ekku, fl-1964 niċċelebrawha kull sena fil-21 ta' Settembru. Sewwa? Imma qabel konna dejjem pajjiż koloniali. Xi fisser li tkun koloniali? Ġifieri, kollok il-kolonni. Xi kollok il-kolonni? Moħħu fil-kol... Di Rebekka, qaltilek din? Le. Ħallek mill-kolonni. Qed naħseb li hekk għandi raġun. Le, ta' taf ħerien tiġi tfisser koloniali. Ġifieri konna maħkuma minn pajjiżi differenti. Pro, se qed tara kemm intelligenti. Dak fisser li tkun kolonja. Taf qed isemmi l-kolonni bħal donni hekk moħħi mar f'kelma oħra. X'kelma mar? Kannoli, kemm jisuq għaddija ftit ta' wieħed. Ma kannoli x'għandu x'jaqs ma' l-istorja ta' Malta, tista' tgħidli. Nafi ma peress li għamilta int illum ir-riċerka qed inħoss għandija ftit kannol. Kompli kompli Roni imma. Vera interessanti kienet kien dal-ispunt ġbi dwar il-kannoli. Moħħa kultant! Moħħa kultant il-feri jitla. Jizbija. Fiċċermet ma tama jkolli x'tagħmel u x'taħseb. Ejja nkomplu dwar l-istorja ta' Malta. Moħħa jtir. L-aktar naħseb l-aktar kolonjalizmu li kien importanti, l-aktar perjodu li kien importanti fl-istorja ta' pajjiżna kien il-perjodu fejn kien hemm? L-Ingliżi. Ftit ejja ngħidu qabel l-Ingliżi. Il-Franċiżi. Qabel il-Franċiżi? L-Arab. Le, semmejnihom. Il-ka? Kaval? Il-Kartaċinizi. Le. Il-Kavalliri. Proset, Leri. Sabajta, Kareja. Ejja, ġab waħda tajba, proset. Meta waslu Malta l-Kavalliri, Leri? Mela, ħana jidlek waslu fl-1530. Issa dawn il-kavalliri kienu mkeċċija minn gżira oħra minn Rodi. Allura ġewaw, hej. Imma daw bil-permess tal-Papa, għaliex il-kavalliri huma ordni li hu kontrollat mill-Papa ħana jdu. Infatti jgħidu l-ordni ta' San? Ta' San Ġwan il-Battistekku. Iġvili l-ordni San Ġwan daw ġew Malta minn Rodi ġew mkeċċija mill-Misilmin. Sewwa u hawnhekk kien il-post li il-Papa bis-saħħa tar-re Spanjol ingħataw il-kavalliri u ġewgħu Malta. U Malta. U ħallew marka kbira ġo pajjiżna kavalliri. Eżatt, speċjalment bil-Belt Valletta, bil-Bini tal-Belt Valletta. Ħallew influenza kbira wkoll, influenza mhux jiġifieri ħallew ħafna. Ħallew mhux dik, Leri, mhux dik. X'kavalliri fihom dew? Influenza! L-influenza u tel! Ħallew l-influenza tagħhom fuq il-Maltin, Roni jgħidilhom x'influenza ħallew. U minn hemmhekk bdejna naħdu t-titqiba kontra l-influenza. Mhux dik it-tip, mhux il-mart jiġifieri ħallew impatt kbir, jiġifieri ħallew il-marka tagħhom hawnhekk. Għaliex l-ewwel ta' min jgħid li l-belt kienet l-imdina. Sewwa il-belt kapitali. Fil-fatt ma kinux jgħidu l-Mdina, kienet issejjaħ Medina. Medina bl-isem Arbi. Imbagħad ovvjament aħna biżmien ġi mibdula l-imdina. Imma mbagħad peress li huma kienu jiġu attakkati ħafna mill-baħar, mill-pirati tal-baħar, allora rridu jsibu post fiċin il-baħar. Ekku. L-ewwel marru l-birgu
Imbagħad bnew il-Belt Valletta imsemmija għal kavallir u l-Grandmastru? Dak. Law? Captain Hook. Law? Mhux Captain Hook. Valletta ja ħasra li xem. Valletta. Allura il-Grandmastru Laval? La Valletta. Proset, Keri, proset. Fejn illum insibu monumenti għaw ukoll. Kura. It-teatru li mwaqqa. U anki x-xabla tiegħu, x-xabla tiegħu niżluha minn Franza fil-fatt. Eżattament, għalfejn. Mela, il-kavalliri dawn baqgħu għaw Malta sal-1798. Imissa nkisret. Imma dik ix-xabla tal-monument qed tgħid. Imma x-xabla li tirreferi għaliha Ferri Pafil hija dik li imbagħad il-Franċiżi meta ġew Malta ħadu ħafna ġojellerija u affarijiet prezzjużi li sabu speċjalment fil-Knejjes. X'inhu? Il-Franċiżi. Iva, serqulna ħafna affarijiet. Dawn daħlu bil-moħbi. Għax ma kontx hawn jinti ħanajlek. Iva, x'kont tagħmel inti? Ma kontx inħallihomu. Iva, ħassra ma kienx hawn dak iż-żmien. U għadulna wkoll ix-xabla tal-Avallett li llum il-ġurnata tinsab ġewwa Louvre, fil-Mużew tal-Louvre fil-Franza. Ajja ħadu l-bakketta tal-feri. Mhux hekk tajt, imbagħad jien x'nagħmel bla bakketta. Ma jien qed affarijiet prezzjużi ħadu. Bakketta prezzjuża li kemm. Mela l-bakketta mhix prezzjuża għalija. Skużani, skużani. Ejja nkomplu. Mela li bdejt ngħidukom il-Franċiżi ġew Malta permezz ta' ejja ngħidu logħba li kien hawn min kien hawn nies kavalliri li urewwiġ bieħor ħa ngħidu hekk. Veru. Dawk li jgħidulhom il-Ġakobbini. Il-Ġakobbini kienu kavalliri Franċiżi li ħallew lin-Napoleon. Taf min kien Napoleon? Ejja, kien jippreżenta fuq kien jippreżenta programm fuq stazzjon Taljan. Le ħassra Napoleon kien il-kmandant tal-Armata Franċiża. U ġewgħu Malta. Li daħal Malta bl-iskuża? Permezz tal-Ġakobbini ħallewlu l-entratura ġew Malta u mbagħad kaċċa lill-kavalliri bil-kwiet. Imbagħad wara sentejn ġew l-Ingliżi. Kif semma Harry wkoll li kien perjodu importanti ħafna fl-1800 u ħadu lil Malta taħt idejhom. Imbagħad ħa naslu għal hawn li ewwel saqsejtek jiena fuq il-bandira ta' Malta. Għandna l-George Cross. Kif ġie l-George Cross? Kif ġie l-George Cross? Ja ħassra mhux diġà għatlek u spjegajt lek kien l-George ta' petrolju. Taġa xtajt għax ħaddaħħal fl-imkuħ ta' tfallet jarawna mid-dar. Ekku. Impressjoni ħażina, idea ħażina. Il-George Cross ġie. Bis-saħħa tat-tieni gwerra dinjija. Li bdiet? Għax kienu l-Maltin kienu qalbina. U biex jituhom rigal sabiħ tagħhom il-George Cross. Li bdiet fl-1939 u spiċċat fl-1945. Imma Malta ġiet ħafna aktar tard, ġiet lej l-aħħar fil-verità tal-gwerra. Ekku. Imma l-gwerra bdejna ngħidu t-tieni gwerra dinjija Malta baqgħet tiġġieled. Min? Malta baqgħet tiġġieled kontra l-qawwa nazista, ġifieri Ġermaniża u l-qawwa faxxista tat-Taljani għax dawk kienu flimkien fil-gwerra. Qabdu jibbombardjawna hawnhekk u Malta la volja kellna nuqqas ta' riżorsi, nuqqas ta' ikel, eċetera, xorta b'ajna sodi u ma rrendejniex. Sakemm l-Ingliżi batulna il-konvoj, ġifieri vapur kbir, kollu ta' Santa. Marija! Eżatt, proset, nċelebrawa fil-15 ta' Wissu. Meta daħal il-konvoj. Eżattament. U bħala rigal, il-Re George tal-Ingilterra tagħna, il-George Cross u ġejn iħfu l-bandira Maltija. Issa preparat għat-test li għandek tal-istorja ta' Malta. Sara jisib murtajje, per? Mela, nawgurawlek li tmur u ġib full marks, il-marki kollha poġli. Ejja, ħana d-dorrofna li mistaħsib. Larry! Larry, naħsepaw ġiet Jordan, ħammu niċċekja, skużawni waħda. Oh, Jordan! Ejja, ħiefa dil-kom inti. Le, ħammu rrokna li jmiss. Lesti. Jak Malta għal veduta ferm sabiħa. Tajni għal kantissa? Bil-forsi kanta, għanċ Rebekka ħdeħ. Issa dara uġiġi għamil għar permess li Rebekka. Imma għalli nabdu jinta bikbira tkun din id-darba. Senna, Larry! Aw? Bċiġra għalli għal fejt kanta, xġara? Għaxaw, ġit Jordan. U ġabet li l-ġel. Għet mur tittalla pissa u kola nħattijħor għal-ġel. Lari, għalt li!
Melissa, il-ġordu għadda tara fuq għajn tajba, essa? It's good. Laġa bitlek il-ġel? Ejja, ħana rak issa bil-ġel, kemm inti aktar gustus. Min? Jordan. Essa daqshekk Rebecca issa fuq Jordan. Issa. Dej Jordan Rebecca hop. Rebecca tħobb? Rebecca. Aħjar tajdu. Isma li Rebecca għattila li inti dak xi tarif Roni dwar l-istorja ta' Malta, ħabba dak it-test li għandek tal-istorja. Mela għaliex. Mela jdila ta' ħalli fil-każ. Taħħa fi gollu. Għandek raġun qalbi, issa ngħidlu jiena. Larry, ma ridekx tajt? Lil-ħeri dar boħra fi gollu. Okej. Għax lilek nagħmel fi golla issa. Isma, aħjar tara kif ħaj studja dak attesta l-istorja u tmur miegħu forsi ma tax kif idaħħal xi ħaġa f'moħħu? Mela, jien diġà l-istejtlu l-kotba kollha ħalli jagħmel ir-reviżjoni fuqhom għandu n-noti tal-iskola u dati biex jiftakarhom għamil tomlu vera sempliċi. Jeremy! Isa jittullu għaw Jeremy! Ġara! Issa xġraru Jeremy? Jeremy, kellu l-ktib tal-Malti l-ħari! Kellek l-ktib tal-Malti, ta' Jeremy! Kellek l-ktib tal-Malti! Uwissa jimbi sal-istudja! Tinkwetax, kari, tinkwetax, issa morru l-librerija l-għandijina fuq u naqdu n-istudja fl-imkina għandi kem trid kotba dwar l-istorja ta' Malta. Ma dak miskin li għati jistudja, għax l-axħar darba fuq ripofi l-għalti l-kotba kullom. U Jeremy semaħħa, u kelli l-ktib tal-Malti, mux tira jizom. Tara, tot attenta, kif tqis klimek għax jihdok kollox literalment. Ma jina tlu l-kotba kulo, ġifiri biex tkun daqshekk familjari maħħom. Biex jistudja, biex jibalom vera. U fissa jinsa namel bl-ktib tal-Malti. Tinkweta xej, Heri. Issa tħax tikkonfondi, Heri, jek ma s-sibux fil-librerija ta' Roni, nieħdok l-iskola ngħidilhom bis-sitwazzjoni li kilinna l-ktieb Jeremy ta' jabu nixxilek ktieb ieħor jien. U taħseb ħaj jemmnuk iġbek tgħidulhom kilu l-kelb il-ktieb. U tgħidx kemm mu ferħan Jeremy għax minn għalih issa li jaf kollox bil-Malti. Nippruvaw u mhux hekku u jiena nagħti nsaffar issa bl-ktieb. Ktieb tal-Malti kiel ara li kieku għamel hekk l-ktieb tal-istorja Larry kien ikollu skuża tajba biex jgħidilna. Jekk imur ħażin għalfejn ikun mur ħażin. Stanna Heri, inti għandek it-test ukoll inti dwar l-istorja ta' Malta? Jien għandi t-test tal-Malti darba. Tinkweta xejn, tinkweta xejn, issa noqogħdu flimkien u noqgħod ngħidlek jiena staqsejni u nwieġbek fuq il-Malti, tinkweta xejn. Tista' tistaqsi l-Paffel ukoll. Insomma, jgħar jistaqsili li mill Ferri Paffel, għax naħseb niftehmu aktar bejnietna. Ixa taħseb jiena fil-Malti esperta ta' Ferri Paffel, għamlek żmien twil tgħix Malta Ferri Paffel, u kont nieħu gost ħafna nitkellem bil-Malti, issa bil-Malti bqajt nitkellem fil-Malti. Kont sarajna dar xi nagħmu x'ebda rak titkellem biċ-Ċiniż bil-Malti titkellem. Xi kultant niswiċċja ftit ukoll. Ferri tinkweda xejn? Jek mhux ma Ferri Paffel jew tiġi miegħi toqgħodx tinkwieta. Naslu, naslu. Jeremy, ara ma tikolx iktieb ieħor inti. Ħa ngħidlek, ejja mar waqfuha inkella ħaj spiċċa jiekol librerija sħiħa. Imma tulna l-kummenti tagħkom tfal dwar il-programm Paffel Town fuq Roni, Larry, Harry, Barry, Jeremy u x'taħsbu mis-sitwazzjoni ta' Larry u Rebecca fuq email. Saħħiet tfal. Taf kem u karti u wissa fil-nofs. U zguru, ħanġi pala, u xkupa u naqbat niknes, mux eħ? Ħajata, jira ħammu nifuxi fil-ġerem, biex ma jikoċi ktar kodba. Maħra jenu kol, spiċċajt blaktib tal-Malti.